sentar no cielo, tal bem, tal Espírito Santo. Amém. L'Angelo Talmonei. Maddaqta nofsinhar u wara li sar it-talb tal-Anġelus mill-poplu mġarri, il-kappillandu nkalċidon Vassallo laqa tliet gruppi ta' refija li ta' kull sena hija tradizzjoni li joffru ammont ta' flus biex ikunu jistgħu jerfgħu fl-istatwa ta' Santa Marija. Dan isir fost entużjażmu mill-pubbliku preżenti li nġabar ħalli jisma' l-aħbar ta' min se joffri l-aktar. Il-kappillan aċċenna li din mhux irkant kif spiss jingħad iżda bdiet fl-1922 meta kien baqa' biss 16 lira ta' dak iż-żmien biex tinġabar l-istatwa u l-kappillan kien talab ir-refija biex jgħinuh sabiex jinġabru l-flus. Is-somma kienet inġabret. Ġifieri biċċa kbira minna jmorru għall-ispess tal-festa. Fil-fatt ma noqgħodux nokorbu għall-flus hawn għax jishom jiġu hekk barka mis-sema. L-oħra kwart minna imorru għal-karità. Il-kappillan jispiega wkoll li r-refija jieħdu gost jerfgħu biex jesprimu l-imħabba tagħhom lejn il-Madonna. Imma jieħdu pjaċir b'din it-turjeq ta' mħabba tagħhom li jerfgħu matul it-toroq. Kien minn hemm li twildet din it-tradizzjoni li qed tqarreb il-mit sena u lillum apparti għall-ispejjeż tal-festa ammont ta' flus imur għall-karità u anke gruppi li jagħmlu ġid fosthom l-aqda biblika. Il-lejla ser ikunu 8 ir-refija li ser jerfgħu f'Santa Marija flimkien ma' 4 forċini. Kollox ir-refija li rebħu dritt li jerfgħu offrew is-soma ta' 14,000 euro, l-istess ammont li kien offrut is-sena li għaddiet. L-offerta ta' din is-sena bdiet minn 10,000 euro. Tkellimna ma' Westin li jesprima s-sodisfazzjon tiegħu. U tkun qed tistennija minn sena l-oħra? Ejja, ħafna. Nistennewha dejjem. Kemm tkun ukollox? 48 kurċina. Il-festa ta' Santa Marija tal-Imġar tiġi ċċelebrata ħadd fuq il-15 ta' Wissu, flimkien ma' dik ta' Ħaddingli u dik ta' Żebbuġ F'Għawdex.